Grazzi lilek, melvek, zammit dik l-informazzjoni li għadek kemm tajtna, pero aħna minn hawnhekk issa ma sal ħin biex niltaqgħu flimkien ma' Paul John is-sadrajni għall-ħin tas-seba' u nofs ikun magħna bl-oroskopju. Namaste, kif inti? Tajjeb illu? Imħin għall-oroskopju kif konna tkellimna ikun oroskopju iktar ngħidu aħna dettaljat. Ngħidu iktar ngħidu aħna ora tisfir għas-sena li ġejja. Eżatt, illum jiġifieri ħanagħtu ħarsa. Oddu attenti, ħanamluhom erba' li tilħu forsi tniżlu xi punti importanti. Meta aħna ħanagħtu ħarsa lejn l-oroskopju 2019. X'wieħed għandu jżomm f'moħħu din hija gwida billi aħna dejjem idu nfakruhom. Eżattament, li ma joħduhx regolari, jiġifieri għax hawn min joħdu regolari, jiena dejjem nafża li l-oroskopju tajjeb jien ara qisu darba kull 8 tiem. U jimxu jekk jaqbel xi ħolja, ġifieri joħdu l-gwida tiegħu u mbagħad jaraw minn hemmhekk. Eżatt. Biex joħdu deċiżjonijiet. Ekku. Aħna ħanagħtu bidu mela biex naraw se jgħidulna l-istilel din id-darba għall-2019 se noħra kulħadd ikollu l-ispirazzjonijiet tiegħu u x'hekk. U ħanaraw ħajkun hemm dawk li forsi jgħidulna xejn l-attenzjoni, ħanibdew bl-ewwel stilla dik ta' Aquarius. Mela, din se tkun sena importanti għal Aquarius maqsuma fuq żewġ aspetti: tibdil u organizzazzjoni. It-tibdil jaf ikun iffokat ħafna fuq il-karriera fejn hawn tista' tkompli tkabbar dak li inti qed tkattar. Però se tkun sena ta' organizzazzjoni ferm aktar kumplessa minn din is-sena. Dan għax int se torganizza lilek ferm aħjar, ferm iżjed u hekk se taraf aktar timxi minn din is-sena. Min Aquarius immorru għal Pisces. Din se tkun sena ta' twettieħ għal Pisces. Fejn meta fil-passat kien ikun hemm dowmin f'dak li għandu jiġi deċiż jew le, din is-sena 2019 dawk id-deċiżjonijiet sejrin jittieħdu u sejrin aktar ikunu biħsieb u tfassil. Inqas inċertizza, però ovvjament se tiżżied aktar ir-responsabilità madwarek. Immorru għal Aries. Din se tkun sena ta' ftit ibsa rigward l-imħabba fejn int bħala Aries se taraf toqgħod attent kif tagħixxi meta tkun taħt forma ta' pressjoni fir-relazzjoni tiegħek. Għax jekk inti ma tarafx taraf il-pożizzjoni sew ta' dak li jkun għaddej madwarek, ser ikun hemm sitwazzjonijiet diffiċli resqin lejk. Għalhekk is-sena dieħla trid toqgħod iżjed iffokat dwar l-imħabba jew ir-relazzjoni tiegħek. Immorru għall-istilla li miż dik ta' Taurus. Din se tkun sena ta' għarfien iżjed tiegħek innifsek. Se tkun sena fejn int għandek taraf aktar il-potenzjal tiegħek. Taraf aktar int fejn l-aktar li tista' tkabbar il-ħiliet ta' madwarek. Però l-aktar importanti huwa li taraf lilek. Fejn qabel ma kontx taħseb dwarek din is-sena tittaraf tiħossib dan. Mela wara dawk l-erba' stilel li għadna kemmajna jidher li hemm twiddib min forsi aktar fuq l-imħabba, min forsi aktar fuq karriera. Ikun hemm iktar ngħidu aħna peress li huwa direzzjoni globali jew ġenerali għas-sena 2019, ikun hemm dawk li ngħidu aħna punti iktar dettaljati lejn l-oroskopju. Fil-fatt dan huwa oroskopju iktar dettaljat kif qed tara, ġifieri ikun iktar iffokat u iktar ngħidu aħna ikun hemm iktar wieħed. Infakruhom ukoll li dan jistgħu jidħlu fis-sit elettroniku tiegħek, għadha jistgħu ukoll il-ġurnal illum jarah bil-kwiet hemm aktar informazzjoni, però qed nkomplu issa nisimgħu aktar dwar l-erba stilel li jmiss u se mmorru issa għal dik l-istilla ta' Gemini. Mela, għal Gemini di se tkun sena ta' proġetti aktar ambizzjużi minn qatt qabel. Se tidħol f'xena kompletament ġdida li ovvjament se tkompli tkabbrek. Se tkun sena wkoll fejn int se tagħmel ċertu tibdil fid-dera tiegħek, dera tiegħek għal dak li inti fil-preżent. Għandek sena li se tkabbrek u tiftaħlek bosta toroq. Minn Gemini imorru għal Cancer. Din se tkun sena ta' tkabbil għal dak kollu li inti matul din is-sena ħdimt tant għalih. Se tkun sena fejn se terġa' tpoġġik lura fejn int tant jixraqlek. Tkun però trid taraf iżżomm il-kontroll tal-madwar tiegħek. Dan jaf iħalli impatt għalhekk inti taraf tkun kompli għaddej blaqal sabiex tibbilanċja f'kull aspett tal-madwar tiegħek. Leo. Din se tkun sena fejn int se tissaħħaħ u taraf aktar. Fejn dak li int tlift jew nqas tul dawn ix-xhur, int dan se terġa' takkwistaħ lura b'sodisfazzjon aktar pożittiv. Se tkun sena fejn se tagħmlek aktar stabili, però is-sena wkoll fejn int toqgħod ferm attent il min tafda jew ma tafdax. U morru issa għal Virgo. Din se tkun sena ta' stennija u ħsibijiet.
senija mill-art li twetta li sal-matul dawn l-aħħar xhur. Ovvjament, se rewaslek dak ir-riżultat tant mixtieq. Għalhekk is-sena d-dieħla hija s-sennija li l-qofol ta' dak li jinti ilek tistenna jitlaħħaq. Poġġi responsabilità iktar madwarek u għaraf kun less għal din ir-responsabilità. Mamma mia, daw l-erba kienu. Iġver, ibsin aktar. Ovvjament, skont l-oroskopju, skont il-zodjaku, ġifiri, ovvjament, kifet tara huma inħadmu grupp, ġifiri, dan il-grupp kien daqsxejn iktar iebes mill-grupp l-oħrajn. Però jgħar dak li jkun jibda jippjana minn issa u jgħid tara minn hemmhekk forsi ġibdu li aktar l-attenzjoni. Ħafna drabi inti tkun taf diġà x'inhi d-direzzjoni li forsi għadek daqsxejn. Pendan jew inċert, ikollok challenges. Jista' jigwidak. Ekku, ekku. Inkomplu bl-istilel? Inkomplu d-dej. Mela, u ħammurru issa għall-istilla ta' Libra. Din se tkun sena ta' tkabbir imma tittaraf timxi aktar. Tkabbir jaf ikun ta' aktar ħsib minn qatt qabel. ċertu għajnuna li kellek mhux se tkun hemm aktar għalik. Imma inti tara fir-responsabilità ta' dan it-tkabbir. Jekk ma tarafx dan, se jkun hemm xi diffikultajiet. Allura inti moħħok hemm. U mill-Libra mmorru għal Skorpio. Din se tkun sena ta' deċiżjonijiet u tibdil. Fejn din is-sena kien hemm ħafna mumenti ta' pjanar. Issa finalment dan se jirwasta sabiex tittieħed dik id-deċiżjoni għaqdija u dan jaf joħloq xi tibdil madwarek. Però taqtax qalbek u tibżax minn dan kollu, għax dan kollu se jagħmlek ferm aħjar u aktar int. Sagittarius. Din se tkun sena ta' riflessjonijiet u mħabba. Sena ta' riflessjonijiet minħabba lill-passat li għaddejt minnu. Il-passat se jkun il-mera għall-futur tiegħek. Ovvjament għal dawk li qegħdin f'relazzjoni din se tkun tissaħħaħ u titkattar. U dawk li serin jibdew relazzjoni għandhom jinfju bil-galbu sabiex jevitaw problemi tal-passat. Wasalna fl-aħħar stilla dik ta' Capricorn. Għal Capricorn din se tkun sena ta' konċentrazzjoni u ta' indipendenza madwarek. Marrufina ras ibsa u spontanja tagħhom, din is-sena trid tkun sena ta' konċentrazzjoni b'mod aktar attenzjoni għal ħajja fejn tirrigwarda kumpanija ta' ħbieb. Hemm possibilità ta' xi talima waqt li inti se taraf aktar indipendenza dak li titwettaq għaraf li twettaq bil-pożittività. Dawk allura kienu l-aħħar erba' jidher ukoll li hemm taħlita ta' kollox. Variazzjoni, ovvjament, kull oroskopju, kull zodjaku għandu l-ambizzjonijiet tiegħu u tittara il-partikolari ta' dan qed jinħadem qisu viċin għax issa daħlin lejn New Moon, jiġifieri jkun hemm dak l-effett li New Moon jtik ċertu bidliet ukoll. Allura peress inserta resqin lejn New Moon ikun hemm dak l-effett, jiġifieri tara wkoll minn meta jinħadem sa kemm iwassal. Ħafna nies l-2018 kellhom ħafna aspirazzjonijiet ukoll, hemm min forsi ma laħaqhomx kollha min għamilhom jew għamel aktar minn dak li ħaseb li se jiġri, u kultant l-affarijiet ma jiġrux kif kont tixtiequ minnhom. Imma jiena nemmen illi ma jkunx il-moment, ma jkunx il-waqt. Ma jkunx il-waqt, eżattament. Laqwa li inti taraf li dak li forsi inti ma rnexxielikx, taraf li tgħid isma' mela jiena nkompliħ is-sena ta' wara, ovvjament ikollok id-direzzjoni tul gwid, ġifieri jista' jkun ma jsirux b'kombinazzjoni, jista' jkun kif qed tgħid tajjeb inti ma jkunx il-waqt. Allura jittarġa xi ftit. Ekku. Meta ġieli anke ċerta deċiżjoni tridu jittieħdu malajr, issa bil-maqlub ħaniġu, għax daqqa waħda donlok issib deċiżjonijiet maħwiċ xejn li tgħid irrid nieħu deċiżjoni. Għal ħafna nies ma jsibux forsi m'hemm għal ħafna wkoll li jsibuha diffiċli biex aħna nidu tala rasa, taf kif? Eħe, tajjeb li la inti tħobb għajn idu ħna l-persuna tħobb timxi ma' z-zodjaku. Taraf dawk li ġranet importanti li tista' affettwax, z-zodjaku jaffettwalek, jek inti se tieħu deċiżjoni finanzjarja mod, jek inti se tieħu deċiżjoni fl-imħabba mod, jek inti ħadduħu f'karriera mod, ġifieri tittara li dik id-deċiżjoni hija marbuta. Ma dak il-moment li jkun għaddej, speċjalment ikun hemm qamar kwinta, dejjem tevveta ċertu deċiżjoni. Qed issemmi li l-qamar u tajjeb hawnhekk illi forsi nitkellmu dwar il-qamar ġdid meta se jkun nitkellmu ukoll dati importanti. Eħe, fil-fatt fis-6 ta' Jannar se jkollna l-ewwel qamar dak li ngħidulu New Moon, jiġifieri qamar ġdid, u dan se jagħti aspirazzjoni lill-bosta kif jiġri f'ċertu zodjaku. Se jkun hemm xi ftit ngħidu aħna diżappuntant, imma xorta ġifieri hemm enormi pożittività li se toħroġ minn dan il-New Moon. U d-dati li jridu joqgħdu attenti jiġifieri sa qablu
Emmilu għannu l-forġi, dawk l-għannu setta njuj. Il-bidu ma l-ewe. Eżat, u l-forġi. Peress li għadna kif ħriġna minn Qamar Kwinta u Risaqdan u għedin fiż-Zodjaku ta' Capricorn. Il-wan għalkemm insertan New Year hija ġurnata li verament toqgħod attent jew attenta fuq deċiżjonijiet jekk huma personali tiegħek. Jina bħal da' żminijiet moħħ jibda jaħseb ħafna dwar min jaf kemm hawn min kien qed jistenna tarbija, kemm għall-miliet, kemm anke l-ewwel tas-sena u ġieli nindunaw minn ċertu ismijiet illi jiena tawlin mela dala jew Christopher jew xi ħaġa tiskanda. Mela, id-dati aħna il-31 għandna l-ewwel u għandna l-ħamsa, għandna l-first new mooni, ħammorru daqsxejn issa qale luq snin għalma dejjem aħna nagħmlu wkoll f'dan il-programm. Għandna l-John Voight jalaq 80 sena, Jefflin 71, Anthony Hopkins 82, Mel Gibson 63, Michael Schumacher jalaq 50 sena u Ethel Cupra, u kieku għadu magħna John Denver li kien ħallina fl-1977. Minn għatijak inti bħala is-sena li ġejja l-2019 inti sirt parti mill-programm ukoll tkun magħna kull ġimgħa. X'huma l-ispirazzjoni tiegħek naf li qed tipprepara l-ktieb fuq l-oroskop li huwa pass kbir għalik? Fil-fatt minn ħafna kummenti li kelli iddeċidejna li qegħdin nagħmlu wkoll l-ewwel ktieb dwar l-oroskopju se joħroġ għal Marzu, ġifieri se jkun l-ewwel ktieb għaw Malta dwar l-oroskopju, se jkun oroskopju dettaljat ovvjament fuq sena, se joħroġ bil-Malti u bl-Ingliż. U naraw kif stejn fuq. Huwa proġett daqsxejn ambizzjuż imma qegħdin naħdmu fuq. Kemm Poġol qatt ma qalilna x'istilla hu, jiġifieri qadni sal-lum ma nafx meta qatt ma tgħidilna għandi ġi m'istax ngħid ara. Imma tiegħi mhux jiena taf kif jiena ktieb miftuħ. Dejjem taqtaħħa ġifieri ma ngħid xejn imma meta nisimek ngħid eħe vera. Vera tħoss jiġu ċertu momenti fil-ħajja li tibda tgħid eħe tħoss ċertu tibdiltu dan aħħar iltqajt ma' ħafna nies, speċjalment fil-karriera u anke ħajja personali. Illi qed iħossu li jridu jagħmlu bidla naħseb l-2019 ħanaraw ħafna nies li jibdlu il-karriri tagħhom, il-pożizzjonijiet tagħhom fis-sens anke fis-soċjetajt, donnu n-nies iridu jagħmlu xi ħaġa differenti minn dik li issa ilhom jagħmlu. Fil-fatt għaż-żodjaku għax inti n-numri toddhom u meta tgħod 19-0, ġifieri hija xi ħaġa li s-sena d-dieħla inti trid tiftaħ, ngħidu aħna jekk inti ħatiftaħ fuq karriera għandek li ftuħ, ġifieri hemm prospettiva pożittiva ħafna, ġifieri l-bidu speċjalment Jannar ferru Marzu, għax aħna għamilna kalandar, għamilna oroskopju ta' eluq, ma fil-fatt l-oroskopju mhux eluq għadu, ġifieri l-oroskopju jagħlaq f'nofs Marzu, ġifieri l-ewwel oroskopju għall-żodjaku huwa taħt Aries. Ġifieri ż-żodjaku ta' ngħidu aħna l-oroskopju jibda minn Aries. Għalkemm aħna minna għall-bidu ta' Jannar, imma ż-żodjaku jibda f'Aries, ġifieri kalla jif Marzu jkollna jieħor id-dettaljat għaż-żodjaku komplut. Jekk aħna naqsmu taf aħna dejjem naqbdu l-gruppi dawk li huma ilma, l-elementi kollha. Kif tħares tiegħhom bħala l-gruppi? Kemm huma differenti minn xulxin? Dis-sena ħanejdulek, is-sena li ġejja l-element arja u l-element nar se jkunu l-iktar żewġ elementi li ħajkunu iktar ngħidu aħna fuq xaqliba pożittiva. Sfortunatament l-ilma irridu jaħdmu iżjed. L-ilma qegħdin ngħidu eżempju għall-Kancer, għall-Pisces u għall-Iskorpju. Ġifieri dawn se jkollhom jaħdmu iżjed is-sena d-dieħla, jagħmlu sforz doppju. Imma bħal ngħidu aħna Gemini Aries, Gemini Aquarius u Libra se jkunu fronti li ħajkollhom ħafna proġetti allura ħajkunu hemmhekk. U bħal ngħidu aħna Virgo, Taurus u anka Sagittarius se jkunu iktar rilassi, allura jistgħu joħdu s-sena iktar bil-mod. Tara xar xar kif jiżviluppaw l-affarijiet. Aħna nagħlqu din il-diskussjoni, tajtek daqsxejn biċċa xogħol għal din il-ġimgħa minħabba li wednihom lit-telespettaturi nirringrazzjak tal-kooperazzjoni, tas-support illi dejjem tajtna.
xaġili importanti ħafna, jina ma konċ nobsor kemm hawn nies li verament iħobbu l-oroskopju. U ġifin niltaqa' ma' nies anke fuq l-ajruplan dawn nitkellmu fuq il-qmura. U ġejjin hemm minn laqas kien jiġi omhom jaħsbu fuq il-qamar, fis-sens kif jaffettwana wkoll. Fil-fatt dawla ħaġi ma' tgħi meta ħareġ it-tella fuq il-kristalli, meta ħareġ it-tella fuq il-baħħir. Mhux xemat imma d-baħħir iktar. Ġifieri issa fil-isport li ġejna ġew nibdew ċertu suġġetti li qed jintalbu ħafna. Ekku, jiena nagħtik l-awguri tiegħi lilek u l-familjari tiegħek namaste. Namaste. Aħna s-sena dieħla wkoll ħankomplu għaddejjin bl-oroskopju, nirringrazzjak ta' kollox, nkunu flimkien bħallum ġimgħa. Grazzi ħafna. Namaste. Minn hawnhekk però nagħtu ħarsa lejn it-temp.